Matul din il-ġimgħa sagra, il-Maltin jingħaqdu mal-kumplament tad-dinja Kristjana fejn diversi bliet u rħula jikkommemoraw b'mod uniku il-Passjoni ta' Kristu. Dan permezz ta' purċissjoni li jieħdu sehem fiha eluf ta' nies. B'kollox din il-purċissjoni tiġi mtella fi 17 lokalità differenti u nistgħu ngħidu li kull purċissjoni differenti għandha karatteristiċi uniċi. Fil-fatt, 5 tim qabel il-ġimgħa l-kbira f'Ħalaxa, il-Gargur u l-Qala Għawdex isiru l-purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira. Propju lejliet li l-Knisja Kattolika tagħti bidu għal-ġimgħa mqazza bit-tifkira tad-daħla solenni ta' Ġesu f'Ġerusalemm, kruta dan l-istazzjon żar il-parroċċja ta' Ħalaxa fejn spikka l-entużjażmu tad-dilettanti u l-voluntiera tal-ġimgħa l-kbira. Fost il-voluntiera li kien hemm qed jagħtu daqqatit fil-parroċċja ta' Ħalaxa sibna lil John Ċantar li ilu jerfa' l dawn l-aħħar 35 sena. Nerfa' meta kelli bej 16 u 18, ġifiri, konna niġu għawek, kienu il-vari differenti sewa, u dik il-ħabta konna niġu għara s-sakristan biex itina xilasta. Kienem il-vari, iżdaħar aħna unidhom il-vari l-gbar. Il-vari l-gbar kien ikunu d-doluri u l-vari l-kbira, dawka konti tkun tagħmel proċess differenti biex terfa fihom. Imma żgħar konna niġu ta' tfal li konna xi sek tifel sewa 16 sena. Min-naħa tiegħu Reno Busuttil spjega li huwa trabba fil-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira ta' Ħalaxa. U llum il-ġurnata apparti li jgħin fit-tmexxija organizzattiva tal-purċissjoni, fil-passat kien jilbes ta' personaġġi waqt din il-purċissjoni. Jiena kont mat-tieni lott ngħidulhom aħna, għalkemm jiena kont qed nieħu il-purċissjoni ġifieri inse biex fejn jitlu personaġġi nkun nista' ninformawhom eżatt u ntuhom ir-rules biex jimxu magħhom. Ejwejn kelli libsa ta' tribjun Roman, kont nimxi qudiem il-vara kbira, konna dak li rebaħ libsa ta' Kristu, ta' Ruġel Mara miegħi wkoll. Il-parroċċja ta' Ħalaxa ser ikollha aktar vari ġodda fis-snin li ġejjin li ser ikunu magħmula mill-Injam fejn s'issa l-parroċċja diġà kkummissjonat 5 vari, bl-aħħar waħda tkun dik tal-Veronika. Għalkemm min-naħa ta' organizzazzjoni kollox huwa lest, iż-żewġ voluntiera jinsabu mħassba fuq it-temp. Il-temp ma tantx idelli ħajf favorina, fimni. Aħna qegħdin hawnhekk kif qed tara hawnhekk hawn kollox lest, kollox preparat bħas-soltu, għalkemm it-temp qed jurina li ma tantx inħallu f'idej il-mulej fl-aħħar mill-aħħar u jaf x'ħajjiġri għadha.